Il-UHM Voice of the Workers nediet sensiela ta' azzjonijiet industrijali fl-Isptar Keringrek u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan tħabbar fi stqarrija fejn il-Union fakret li ila snin tesprimi tħassib dwar il-kuntratt bejn il-Gvern u l-Vitals Global Healthcare li eventualment intiret minn Stewart Healthcare għal prezz ta' euro biss. Il-UHM Voice of the Workers qalet li ila minn meta kisbet l-arfin tal-ħaddiema ta' Stewart Healthcare li talbet lill-Gvern biex jassorbi dawn il-ħaddiema u bekk jitħaddan il-prinċipju bażiku ta' paga ugwali għal xogħol ugwali. U minħabba li minnaħa tal-Gvern ir-renja iskiet, il-Union ma kellix għażla oħra li tibda l-azzjonijiet industrijali għal membri tagħha li jaħdmu f'dawn l-isptarijiet irrilevanti minnu l-employer tagħhom. Il-UHM Voice of the Workers stiednet lil kull persuna li tħoss li għandha toġġezzjona jew tilmenta għax tintlaqat minn dawn l-azzjonijiet biex iċċempel l-Uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja fuq 2500 0000 u twassal l-ilment tagħha. Sa dan it-tant, il-Union tenniet l-appell tagħha lill-Gvern biex ifittex jieħu d-deċiżjoni darba l-dejjem u jwaqqaf il-kuntratt ma' Stewart Healthcare. Din mhix l-ewwel darba li għamlet dan l-appell, l-istess kif fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew għamlet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista u anke l-Assoċjazzjoni Medika Maltija li fl-aħħar ġimgħat sejħed dan il-ftehim bħala wieħed fallut.